F'ġimgħa fejn irriżulta li l-kap tal-Oppożizzjoni kien l-ewwel membru fl-istorja tal-Kumitat tas-Sigurtà li żvela tarif minn dan il-Kumitat, Simon Busuttil iddefenda l-aġir tiegħu. Fl-aħħar jiem il-Gvern iddeskriva l-aġir ta' Busuttil bħala wieħed gravissimu għax fil-Kumitat ikunu diskussa affarijiet ta' sigurtà nazzjonali u hija irregola li minnu ma jkun żvelat xejn. Iżda f'intervista fuq Radio 101 Busuttil iddikjara hekk. Ara jaħsbu daw illi jien qiegħed hemm fis-Security Services Committee biex insaħħan is-siġġu. Il-Prim Ministru b'mod ċar jgħaddili lista ta' nies illi ingħataw iċ-ċittadinanza taħt l-iskema tal-bejħ ta' passaporti u minn liema pajjiżi ġejjin. Busuttil tkellem ukoll dwar l-ekonomija. Minkejja riżultati pożittivi li Malta tikseb minn xahar għal xahar bl-aħħar wieħed ikun mill-Aġenzija ta' Kreditu DBRS, Simon Busuttil kellu kliem ta' kritika kontinwa għat-tmexxija tal-Gvern f'dan is-settur. Busuttil kien jgħid li mhux possibbli l-kontijiet tal-enerġija jorħsu b'25%, reġa' sostna li hu ser ikun qed ikompli jafas sabiex il-kontijiet tal-enerġija jorħsu bi 30%. Fil-waqt li għal darb'oħra indika li huwa jippreferi sistema fejn il-prezz tal-enerġija jilab mal-prezz internazzjonali taż-żejt.